Merħba tfal! Kif intom? Ara minn hawn, kif intom? Tajba grazzi, kif intom? Tajbin grazzi u ġvera. Ek ħatejdu li żgur. Għax wasal il-ħin biex naqraw l-istorja. U żgur tkunu tajbin. Il-Ġgant u l-Karrotta. Storja bbażata fuq ġakki u s-siġra tal-fażola, kitba ta' Andrew Scicluna u dissinji ta' Zammit, ktieb miġjuk mill-Klabb Kotba Maltin flimkien mal-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu u jien Miss Grace ħanibda naqra l-istorja nibda mill-ħarsetta. Ġgant fqir kien joqgħod mommu. Kienu jgħixu billi ibiju il-bajt tat-tiġiġa li kellhom sakemm fl-aħħar din ma biditx aktar. X'għamlu bit-tiġiġa? X'ġara wara? Kejt inbidlet ħajjithom fl-aħħar u ejjew naraw x'ġara. Mela tfal, madwar 1000 sena ilu ħafna, f'dinja imbeda li tinsab fuq isħab, jgħix ġgant fqir ma' ommu, kienu jgħixu forfa, ċkejkna daqs ħolqa bi ftit affarijiet. Kienu fqar tfal, ġgant u l-orfa. U hawnhekk għandna t-tiġiġa. Kellhom tiġiġa li kienet ittihom il-bajt kuljum, dan kienu jbijuh 9 lira kull waħda. Klak, u kienet bejt. Għalmenu kellhom biex jixtru ftit ħobs u ġveru tfal. Jum fost l-oħrajn pas-soltu l-ġgant mar jiġbor il-bajt bjat karti u kesaħ silġ ħaqata ġifieri tfal, kif intebaħ li t-tiġiġa ma biditx bajt. Dan kien ifisser li kienu ħajbqu bil-ġuħ. U ġveru tfal, x'biċċa ġratilna. U hekk kien ikkonfondut u ġveru tfal. Mar spara tant ommu biex jgħidilha x'kien ġara. Wara ġimgħa kollox baqa' l-istess. It-tnejn, it-tlieta, l-erba', l-ħamis, il-ġimgħa, s-sibt u l-ħadd. U t-tiġiġa ma biditx bajt. Għalhekk l-om kontra qalba ddeċidiet li tbieħ it-tiġiġa. Italbet lil-bina biex imur ibieħha is-suq, il-kbir li kien jarma kull nhar ta' sibt. Ibni, inta s-suq illum. U t-tiġiġa ħadd ispiċċa s-suq u ġveru tfal, ejja naraw x'ġara. Waqt li l-ġgant kien sejjer is-suq. Is-sibt wasal u kif kien miftijem il-ġgant irħila għal it-triq. Ma kienx għadu mexa kwarta meta ltaqa' ma' raġel xi ħakka libes kappell iswed ġo rasu qatt ma kien għadu raħ qabel lil dan ix-xieħ tant misterjuż. U hawnhekk hawn ix-xieħ tfal. U mill-ewwel kien pron staqsih kemm rid ta' dik it-tiġiġa li kellu f'idu u l-ġgant ħa gost bil-mistoqsija li kien għadu kif għamillu xwejjaħ. Għax jgħid mela ħanġib xi ħaġa tagħha it-tiġiġa u ġveru il-ġgant. Talbu 20 biċċa tad-deb. Il-ġgant talbu 20 biċċa tad-deb. Imma x-xieħ qallu li ma kellux flus fuqu u li tat-tiġiġa seta' jtih biss 3 żirrijat tal-karotti. Msaħħra li jagħmlu leġubiet. Min jaf kien x'qed jitħaq bih tfal. Għall-ewwel il-ġgant ma aċċettax, aktar u aktar meta bdiet tiġi ommu quddiem għajnejh. Madankollu xieħ ikkonvinċih ipartat. Il-kurzita qelbet lill-imsejjen ġgant u dan aċċetta. Fittex ħaġġellejn id-dar tommu biex jarrafa b'din il-laqgħa speċjali li kellu ma' dan li birek xieħ. Min jaf, isi biex lesta tistennih wara l-bib ta' barra. U hemm saba tfal. Sab li l-ommu tistennih bil-ħerqa
wara l-bib, imma ma damitx ma ħadet l-ikbar qata ta' ħajjita, l-unika ħaġa li kellhom taret ukoll mar-riħ għal 3 serrijat ta' ħaxixa komuni. Bir-rabja ħmaret daqs korfna. Ħuta skorfna tfal ħamra bix-xewk u wadbet iż-żerrija l-barra mit-tieqa għal fuq isħab. Il-ġgant instamat meta ndumna bl-iżball li kien għadu kif għamel, kienu qishom tilfu d-dinja. Dik il-lejla daħlu jorqdu bla ma reġu lisnu kelma oħra lil xulxin. L-għada filgħodu għamu qalbhom sewda, ħasbu li huma l-ifqar fost il-fqar ta' dik id-dinja u hekk naraw il-ġgant qalbu sewda. Hekk kif il-ġgant xiref fuq l-adba tal-bib ta' barra, dlon kien tebaħ li taħtom kien hemm ħaxixa kbira li saħansitra tittatti it-tieqa u baqa mistaġeb u beda jajjat bħanġra daqxix lill-ommu biex tmur tara bajnejha x'kien hemm. Ma! L-om ġganta inħasdet ukoll hekk kif tfaċċat dik il-ħaġa ħadra enormi quddiem għajnejha. Il-ġgant mar jittawwal mill-ġenb tal-orfa biex jara x'kien hemm eżatt. X'kien ġara? X'kienet dik il-ħaxixa enormi? Kbira tfal. Arawha mistaġba. Baqgħet imbelħa tfal. Ra karrotta twila tant li messet mad-dinja ta' taħtom. Mela sewwa kien qal dak ix-xieħ, dawk iż-żerrijat kienu joffru misteru u seħer kbir. Fleħħa ta' berqa, hekk malajr ġifieri iddeċiġa li jinżel ma' dik il-karotta biex jitkixxef x'kien hemm fid-dinja ta' taħtom. Xi ħaġa li tant kien ilu jixtieq jagħmel. Sellem lill-ammu u beda nieżel ma' dik il-karotta twila. U nieżel taħtu donnu beda jara ħafna nemel. Is-swed idur u jaqgħad lemmu l-hawn. Imma ma damx ma ntebaħ li dawk kienu nies żgħar ħafna. Ma kienux fihom aktar mill-pala tgħidu. Xil-ġgant il-pala tgħidu kienet kbira u n-nies ħdeh kienu żgħar. Bħalma aħna naraw in-nemel żgħir veru tfal. Hekk kif il-ġgant mess siequ mal-art, dawn in-nies xkejkna telqu jiġru f'kemm kellhom saħħa iżda hu qalilhom biex ma jibżux minnu u li ma kienx kattif. Bħal sajjetta fil-bnazzi, hekk ħareġ raġel min nofs il-folla u qal lill-bqija tan-nies li dan il-ġgant kien is-salvatur tagħhom u li kien marem biex jeħlishom mill-kefrija ta' ġakki. Mela dan huwa ir-raġel li beda jgħidilhom lil dawk in-nies li il-ġgant kien is-salvatur ħajsalvhom minn xi diffikultà. Mill-kefrija ta' ġakki. Ġakki kien kattiv u min hu da ġakki? Ejduli min hu da ġakki? Il-ġgant rid ikun jaf min kien dan ġakki, ma damx ma sar jaf li dan kien il-mexxej tar-raħal tagħhom. Hawnhu tfal, il-mexxej tar-raħal tagħhom. Raġel kemm xejn qawwi ta' madwar 40 sena u li xejn ma kien jinġib mal-poplu tar-raħal. Qalulu li kien jgħix maqtuħ minnhom f'kastell lussus u li n-nies kien iħallihom foqra. Waw il-kastell, ħarax kastell kellu tfal.
U kellu tabella wkoll tersqux hawn, tersqux l-hawn. Min jersaqlem x'kien jagħmillu? Joħorġu s-soldati għalih. Għalhekk iddeċidew flimkien mal-ġgant li joħolqu pjan biex jaqbdu lil Ġakki. Kienu skopraw li qabel jidlam Ġakki kellu drawa li flimkien mal-martu joħorġu jieħdu ftit te fil-bitħa l-kbira ta' nofs il-kastell. Għal-ġgant ma kienx diffiċli jaqbad lil Ġakki u veru tfal, għax il-ġgant kellu idu twila u l-pala ta' idu kbira. Kif daqqu l-erba' il-ġgant flimkien ma' żewġ raħħala irħawla lejn il-kastell. Hemm kien Ġakki bi kwietu bil-qiegħda bil-kikra fidu imma ma damx wisq. U l-ġgant deffes idu f'dak l-ispazju vojt tal-bitħa u Ġakki ħaseb li kienet sħaba enormi dik li kienet ħolqot dak id-del kbir. Ajjut, ajjut! Beda jajja tfal Ġakki. Kemm ferfer saqaħ, kif spiċċa maħfun fit il-ġgant. Il-ġgant qabdu u tefu f'kaġġa. Oħorġuni, salvawni, tafu min jien. U beda jajjat. Ftit wara n-nies tar-raħal inġabru kollha fil-pjazza tar-raħal u b'kanta lena waħda infexxew jajtu b'ħanġra daqsxix. Viva l-ġgant! Viva l-ġgant! U għawarhom kienu ferħana issa għax ħelisom il-ġgant mill-kifrija ta' Ġakki. Wara din il-festa ta' blaħsib ħadu lil Ġakki u lil niesu u qafluhom fiċ-ċella ta' taħt l-art li kien hemm fil-kastell tiegħu stess. Il-ħabs li kien ikollhom taħt il-kastell tfal, imbagħad kien wasal il-ħin li l-ġgant jerġa' jitla' il fuq fid-dinja tiegħu ħdejn ommu, id-dinja tiegħu li kienet fuq is-sħab. Bħala ringrazzjament li kien ħelishom mill-kefrija ta' Ġakki, tal-mexxej tagħhom ġifieri, in-nies taw kemm alla blokok tad-deb milli kellu Ġakki. Grazzi, grazzi, min jaf kemm kien ferħane il-ġgant. Malli reġa' tela lura fid-dinja tiegħu, il-ġgant sab lil ommu tistennih bil-ħerqa, imma naħseb dit-darba kien ħajamilha ferħana. Issa kienu saru, sinjuri. U l-om talbet lil-bina skuża ta' kemm kienet irrabjat miegħu. Imma miskina rrabjat mhux għax kienet kattiva ommu, imma għax miskina l-unika ħaġa li kellhom it-tiġiġa li kienet bit u biha kienu jġibu lejxin ta' kuljum. Imma xorta talbitu skuża. Iddeċidew li l-Karrotta iħalluha hemm biex kultant il-ġgant ikun jista' jinżel u jara l-isħabu tad-dinja taħtom. U xi żjara lil Ġakki ma kienx tonqos ukoll tfal. Kien jittawallu. Tfal. Mela il-mexxej tagħhom kien kattiv u spiċċa hemm magħluq fiċ-ċella. Meta jkollna xi ħaġa u ħadd ieħor ma jkollux tfal u jkun fqir u m'għandux jiekol, għandna x'naqsmu u x'veru ma' xulxin. Mhux iħallihom hekk fqar in-nies u jkun kattiv magħhom. Issa tfal bħala attività jiena ħadd-ħsieb li nżejjen karrotta. U l-karrotta tiegħi dawn. Karrotta daħħaltilha linja irqiq dak li naqbdu bil-frott jew xi ħxejjex. Għandna l-kappar, għandna l-ħalq magħmul bil-parti ta' fuq tal-basla, basla minn dik it-twila, daħħalt tnejn oħra għaw skuk u dawwartom bil-karta oljata. Għawek għamilt is-saqqajn daħħaltom u ukoll libbistu. Għamilt biċċa lakstu għawek biex iżomm. U dan huwa
il-karottu li għandi jiena imżejjen. Tfal, għamiltu pulit, għamiltu ċoffu kol. Nispera li joġobkom, nixtieqkom li tippruvaw xi ħaġa simili u toħdu l-ritratt ittuħ isem ukoll tfal u tibatwunna b'mod elettroniku l-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu. Saħħa tfal, grazzi tal-li għattu hemm tismaw l-istorja, nisperaw li oġbitkom u niltaqgħu dal-boħra. Saħħa tfal!